Statistika tal-Euro Observer klassifikat lil Malta fost l-aktar pajjiżi li ġeneraw l-enerġija mix-xemx. Fis-sentejn li għaddew pajjiżna żied il-produzzjoni tal-enerġija mix-xemx b'aktar minn 35 megawatt biex bekk ikklassifika fir-raba' post. Skont din l-istatistika Malta pproduċiet 247 megawatt ta' enerġija għal kull persuna. Din il-figura segwiet dik ta' pajjiżi ferm akbar fosthom il-Ġermanja, il-Belġju u l-Italja. Is-sena li għaddiet Malta pproduċiet 109 megawatts ta' enerġija permezz tar-raġġi tax-xemx. L-aktar pajjiż li pproduċa enerġija mix-xemx kien il-Ġermanja b'total ta' 39,895 megawatt, filwaqt li l-inqas żewġ pajjiżi kienu l-Estonja u l-Latvja. Bl-Estonja ma pproduċiet l-ebda unit ta' enerġija mix-xemx. L-investiment tal-enerġija solari kull ma jmur dejjem qed jikber fejn is-sena l-oħra fl-Unjoni Ewropea ġew iġġenerati aktar minn 106,000 megawatt minn fost il-pajjiżi kollha. Rapport maħruġ mill-Aġenzija Internazzjonali għall-Enerġija Rinnovabbli qal ukoll li sas-sena 2030 l-Unjoni Ewropea għandha l-potenzjal li tirtoppja l-kapaċità tagħha fil-produzzjoni tal-enerġija rinnovabbli.